Ħafna mis-600 siġra li ħadru l-ġonna tal-Palazz ta' San Anton tneżżaw mill-frott biex għal darb'oħra tittella l-festa taċ-Ċitru. It-tlieta filgħodu tfal kienu l-protagonisti fil-qtuħ tal-Larinċ bitħejja għal din il-festa li se tittella l-ħadd illi ġej. Ir-raġel tal-President ta' Malta Sur Edgar Prega mexxar l-istudenti tal-Kullet San Ignazju, skola primarja San Bastian f'Ħal-Qormi fil-qtuħ taċ-Ċitru, magħrufa tjubija tiegħu. L-istudenti li bdew jaqtaw u jimlu l-kannestru wara liħor b'din il-frotta bnina deru ferħanin li qegħdin jagħmlu attività differenti minn tas-soltu. Iva, ġvera, tieħu pjaċir. Iwa, ħafna għax qed inħossni ferħan għax l-ewwel darba li ġejt. Festa Ċitru li ssir ta' kull sena fil-Palazz ta' San Anton saret attività popolari ħafna fost il-familji Maltin u Awċin. Matul din l-attività l-pubbliku jkollu opportunità unika sabiex jixtri ċ-Ċitru li jikber fil-ġonna tal-palazz. Għal-beħ kun hemm ukoll prodotti taċ-Ċitru bħal kejkiet u ġammijiet taċ-Ċitru. L-attività l-ħadd tibda fid-9 ta' filgħodu u l-flus kollha li se jinġabru minn din l-attività ser imorru għall-laqdiet tal-annimali.